Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Tabela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. Fl-episodju tal-lum ser nitkellmu dwar il-preġudizzji razzjali li ħafna u ħafna Maltin ħabtu wiċċhom magħhom snin ilu meta ppruvaw jemigraw lejn l-Awstralja. Ser nittrattaw episodju fl-istorja tal-Awstralja li fih il-protagonisti ewlenin kienu Maltin. Episodju li kien fuq fom kulħadd. Is-sibt 28 ta' Ottubru 1916 l-Awstralja. Ġurnata ta' referendum li bla ma jafu kif sabu ruħhom bħala protagonisti ewlenin fiha 214 Malti. Fil-waqt li l-Awstralja ta' snin ta' wara it-tieni gwerra dinjija kienet miftuħa ħafna l kunċett tal-immigrazzjoni, żgur li dan ma kienx il-każ fil-bidu tas-seklu 20. Kien hemm dibattitu wiesa' dwar is-suġġett bil-unions tal-ħaddiema jidħlu f'konfront mal-mexxejja tal-pajjiż. Madankollu anke dawk l-aktar voċiferi favur l-immigrazzjoni kienu jemmnu li dawn iċ-ċittadini ġodda kellhom ikunu razzjalment adegwati. Il-politika tal-immigrazzjoni Awstraljana matul il-bidu tas-seklu 20 kienet ibbażata fuq il-prinċipju tar-razza u kienet ġejja minn dokument wieħed, l-att dwar ir-restrizzjoni tal-immigranti li huwa magħruf aħjar bħala il-White Australia Policy. Implementat fl-1901 dan l-att ġie modi bl-intenzjoni li jsostni politika ta' immigrazzjoni għal bojod biss. Din il-politika favur il-bojod biss kellha tkun implementata permezz ta' eżami li għalih kellhom joqogħdu l-immigranti ġodda u li kien jikkonsisti f'50 kelma minn xi lingwa Ewropea. Jekk l-eżami kien xiġi applikat jew le kienet fid-deskrizzjoni tal-uffiċjal tal-immigrazzjoni kif kienet ukoll l-għażla tal-lingwi li bih kien isir dan l-eżami. Dawk li kienu jeħlu minn dan l-eżami kienu jiġu ikkonsidrati bħala immigranti projbiti u bekk kienu jitwaqfu milli jidħlu fl-Awstralja. Fil-bidu tas-seklu 20 l-immigrazzjoni Maltija lejn l-Awstralja kienet minima għall-aħħar. Sal-1911, 250 persuna biss mill-popolazzjoni ta' 4.5 miljuni fl-Awstralja kienu persuni wilda Malta. Minkejja l-preżenza minima tagħhom kien hemm ċertu livell ta' animożità kontra l-Maltin min-naħa tal-klassi tal-ħaddiema Awstraljana. Ittri bejn il-mexxija ta' trade unions u rappreżentanti politiċi juru li l-klassi tal-ħaddiema fl-Awstralja kienet tqis lil Maltin bħala poplu inferjuri li minħabba li kienu lesti li jaħdmu sigħat twal b'pagi baxxi kienu qed iwasslu biex innaqsu l-livell tal-għejxien. Il-Maltin kienu jiġu deskritti bħala immigranti mhux mixtieqa, parassiti, illitterati, superstizzjużi u li kienet falsità kbira li kienu qed jitħallew jikkompetu mal-Awstraljani bojot fuq il-postijiet tax-xogħol minkejja dawk li kienu jissejħu bħala l-isforzi tal-Maltin biex jitqisu bħala bojot billi jidħlu fi żwieġijiet ma' nies Awstraljani. L-ewwel gwerra dinjija kompli tkebbes in-nar fid-dibattitu dwar l-immigrazzjoni lejn l-Awstralja. L-Awstralja kienet qed tipprovdi soldati lill-alleati għal ġlied li kien għaddej fuq il-kontinent Ewropew. Iżda, hekk kif bdew jaslu l-aħbarijiet ta' stejjer ta' soldati maqtula u midruba u meta ma kien qiegħed jidher l-ebda tmiem kmieni tal-gwerra, bdiet tikber il-probabilità li n-numru ta' rġiel Awstraljani li joffru ruħhom volontarjament biex imorru jiġġieldu fl-Ewropa kien ser jonqos b'mod qawwi.
It-taħriġ militari għall-irġiel Awstraljani ta' bejn 18 u 60 sena kien ilu obbligatorju sa mill-1911, iżda l-ingaġġ biex iservu barra mill-pajjiż kien wieħed volontarju. Fost pressjoni mill-Gvern Ingliż biex ikun żgurat li s-soldati Awstraljani ma jonqsux, il-Prim Ministru Awstraljan William Hughes iddeċida li jsejjaħ referendum dwar jekk għandix tiġi introdotta l-liva jew le. Il-referendum kien skedata 28 ta' Ottubru 1916, fil-pajjiż kien hemm dibattitu jaħraq. Il-Prim Ministru Hughes lanqas kellu l-appoġġ sieħ tal-partit tiegħu stess, il-Partit Laburista Awstraljan. Min-naħa tagħhom it-trade unionisti qalu il-referendum kien jammonta għal strateġija biex ħaddiema Awstraljani li jaħdmu b'mod qiebes jiġu mibdula b'ħaddiema oħrajn li kienu jitħallsu ħafna nqas minnhom. Xenarju li kien ifisser li dawk li kienu ser jintbagħtu lejn it-trunċieri fl-Ewropa mhux biss kienu ser jerġgħu lura lejn art welidhom u jispiċċaw bla xogħol, iżda kienu ser isibu wkoll Awstralja msejħa ikkulurita għal kuntrarju tal-Awstralja bajda li kulħadd xtaq. Kien f'dan l-isfond li l-bastiment SS Arabia wasal f'Sydney b'97 immigrant Malti abbord. Dan kien l-akbar grupp ta' immigranti Maltin li sa dak iż-żmien ivvjaġġaw lejn l-Awstralja. Minnhom nofshom biss setgħu jitkellmu bl-Ingliż. Il-wasla tagħhom intużat minn dawk kontra l-liva bħala evidenza li l-Gvern Awstraljan kien diġà beda jimporta ħaddiema bl-irħis sabiex jissostitwixxu lil dawk l-Awstraljani li marru jiġġieldu fl-Ewropa. Madwar l-Awstralja l-Maltin saru aktar minn qatt qabel persuni mhux mixtieqa. Kien hemm strajkijiet meta l-ħaddiema saru jafu bil-wasla tal-grupp tal-Maltin. Gazzetti Awstraljani rrappurtaw dik li sejħu bħala invażjoni Maltija fil-waqt li saru appelli biex il-Maltin jiġu iżolati u jkunu meqjusa bħala persuni projbiti. Gazzetta partikolari rrappurtat dwar it-teddida sewda Maltija u wissiet lil qarrejja rġil tagħha li jekk rridu jħarsu lin-nisa tagħhom mill-kontaminazzjoni tal-irġiel suwed kellhom jivvutaw il-le fir-referendum. Bir-referendum anqas minn xahar il-bogħod il-Prim Ministru Hughes iddikjara li kien sar isir minn kollox biex ma jidħolx cheap labor fl-Awstralja. Saret talba lill-awtoritajiet Ingliżi sabiex jifqu joħorġu passaporti lil Maltin għadħul fl-Awstralja filwaqt li sar magħruf li l-eżami skont l-att dwar ir-restrizzjoni tal-immigrazzjoni kien ser jiġi applikat għal kull Malti li kien ser jipprova jidħol l-Awstralja. L-akbar inkwiet iżda kien għadu ġej. Grupp ieħor ta' 214 Malti kienu fi triqthom lejn l-Awstralja bord il-bastiment Franċiż Garnier. Dawn kienu telqu minn Malta qabel ma wafqu jinħarġu l-passaporti u kienu skedati li jaslu Sydney lejliet ir-referendum. Quddiem dawn l-iżvilupp il-Prim Ministru Awstraljan għamel minn kollox biex il-bastiment bil-Maltin ma jitħallix jasal qabel jum il-votazzjoni fir-referendum waqt li minn wara l-kwinti ta' istruzzjonijiet biex issir ċensura fuq rapporti fil-gazzetti dwar il-wasla tal-Maltin. Ġara iżda li l-avviż ta' ċensura sar pubbliku u nfirxet fost numru dejjem jikber ta' Awstraljani il-biża li l-aħbarijiet kienu qed jinħbew għaliex kienu ser jidħlu eluf ta' Maltin bi-cheap labor. Il-Prim Ministru Hughes kellu jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn waqt li konferma li grupp ta' madwar 200 Malti kienu fi triqthom lejn l-Awstralja ħabbar li l-Maltin ma kinux ser jitħallew jinżlu l-art. Meta l-Maltin waslu Melbourne, saritilhom l-eżami tal-lingwa Ewropea. Il-lingwa magħżula kienet l-Olandiż. Il-Maltin kollha fallew l-eżami u għalhekk saru migranti projbiti. Minnu fih ingħata bidu għal proċess biex il-Maltin jintbagħtu lura lejn Malta. Madankollu ma kienx hemm bastimenti li setgħu jwasslu lil Maltin lura lejn pajjiżhom. Xi Maltin ippruvaw jaħarbu iżda nqabdu. Fl-14 ta' Novembru l-bastiment Garnier telaq minn Sydney lejn New Caledonia, territorju Franċiż fl-Oċean Indjan, fejn kellu jniżdel lil Maltin u jabbi numru ta' rġiel biex jittieħdu għal battalji fl-Ewropa. Il-Maltin inżammu f'imħażen abbandunati sakemm il-Gvern Awstraljan kien qed jipprova jirranġa d-deportazzjoni tagħhom. Sa dan it-tant, ir-referendum biex tidħol il-liva intilef. Fil-ġimgħat ta' wara l-opinjoni pubblika Awstraljana dwar il-Maltin bdiet tinbidel.
Il-Maltin, li fl-aħħar mill-aħħar kienu sudditi Ingliżi, bdew isibu min jaqbes għalihom fost oħrajn minn soldati Awstraljani li kienu nataw il-kura f'Malta wara li kienu ndarbu fil-ġlied. Fil-fatt, huma 230 is-soldati Awstraljani mitfuna f'Malta li ħafna minnhom tilfu ħajjithom fil-ġlied fl-ewwel gwerra dinjija. Wara 10 ġimgħat fin New Caledonia, l-Prim Ministru Hughes qabel li jsiru l-arranġamenti neċessarji biex il-Maltin jittieħdu lejn l-Awstralja. Huma kienu ser jitħallew jidħlu fl-Awstralja bil-kundizzjoni li l-koll isibu xogħol. Sal-aħħar ta' April 1917 il-Maltin kollha kienu sabu xogħol u għalhekk daħlu fl-Awstralja. Dawn l-immigranti baqgħu magħrufa bħala t-tfal ta' Billy Hughes, il-Prim Ministru Awstraljan. Wara dan l-inċident il-Gvern Awstraljan informa lill-Uffiċċju tal-Kolonji li ma rid l-ebda immigranti Maltin għall-bqija tal-gwerra. Kien biss fl-1921 3 snin wara li intemmet il-gwerra li din il-projbizzjoni tneħħiet biex ġiet sostitwita bi kwota annwali ta' 240 immigrant minn Malta. Sal-1921, 1325 Malti kienu jgħixu fl-Awstralja. Mill-1921 sal-1939, 2700 oħra stabbilixxew irwieħhom f'Melbourne, Sydney, North Queensland u Adelaide. Huwa veru li l-motivazzjoni primarja tal-immigranti kienet it-tfittxija l-opportunitajiet aħjar fil-ħajja. L-Awstralja bħala nazzjon li kienu għadu qed jiżviluppa u popolazzjoni baxxa ġeneralment kien joffri prospetti ta' ħajja aħjar. Madankollu kif rajna l-istorja tal-immigrazzjoni Maltija lejn l-Awstralja kienet mimlija b'ostakli, preġudizzi u problemi. Il-problemi baqgħu preżenti anke wara t-tmiem tal-ewwel gwerra dinjija tant li bejn is-snin 27 u 33 kien hemm aktar Maltin li ritornaw lejn Malta mill-Awstralja milli Maltin li emigraw lejn l-Awstralja. Dan kien iż-żmien ta' problemi finanzjarji u ekonomiċi kbar li bdew l-Istati Uniti u li wara laqtu lid-dinja kollha. L-immigranti Maltin soffrew problemi doppji. L-ewwel bħala ħaddiema ħabtu wiċċhom mal-qatt. It-tieni għaliex għal darb'oħra sfaw vittmi ta' preġudizzi razzjali. Pereżempju, il-Union tal-ħaddiema Awstraljani fi Queensland irrifjutat li tirrikonoxxi lil Maltin bħala Ingliżi meta mill-anqas 75% tal-ħaddiema li jaqtaw il-kannammili kellhom ikunu Ingliżi. L-istess ġara meta l-Gvern Awstraljan adotta politika preferenzjali fl-impjiegi għal nies meqjusa bħala Brittaniċi. Kienet sitwazzjoni inġusta l-aħħar għaliex minkejja li l-Maltin kienu ċittadini ta' kolonja Ingliża, għall-Awstraljani nies meqjusa bħala Brittaniċi kienu dawk imwielda fir-Renju Unit jew fl-Awstralja. Il-Maltin kienu meqjusa bħala razza inferjuri. Għalkemm il-Maltin huma sudditi Ingliżi sostna memorandum tal-immigrazzjoni fl-1936, huma razzjalment simili għall-Ewropej tan-nofsinhar, b'mod partikolari Taljani tan-nofsinhar, u hija l-prattika li jitpoġġew restrizzjonijiet fuq il-migrazzjoni tagħhom lejn l-Awstralja. L-affarijiet inbidlu wara t-tieni gwerra dinjija. Il-programm tal-immigrazzjoni ta' wara l-gwerra tal-Awstralja kien ibbażat fuq l-ħtieġa tkabbir tal-popolazzjoni u ta' tkabbir tal-iżvilupp ekonomiku. Migranti meqjusa bħala Brittaniċi ma kinux disponibbli f'numru suffiċjenti biex jintlaħqu dawn iż-żewġ bżonnijiet. L-iffirmar tal-ftehim ta' passaġġ assistit bejn Malta u l-Awstralja fil-31 ta' Mejju 1948 fisser li l-Maltin kienu fl-aħjar trattati b'mod raġonevoli taħt il-liġijiet Awstraljani dwar l-immigrazzjoni. Il-ftehim daħal fis-seħħ f'Jannar tal-1949 u kien il-bidu ta' perjodu ta' immigrazzjoni qawwija minn Malta l-Awstralja. Min barra l-ftehim iffirmat fl-1948 kien hemm oħrajn iffirmati fl-1957, fl-1965 u fl-1970. Dawn iċċaraw l-obbligi taż-żewġ naħat taħt l-arranġamenti li raw għexieren ta' eluf ta' Maltin jemigraw lejn l-Awstralja l-aktar fis-snin 50 u 60. Fl-istess perjodu ta' wara l-gwerra l-Awstralja affirmat ftehimiet simili ma' pajjiżi bħall-Olanda, l-Italja, it-Turkija, il-Ġermanja tal-Punent u l-Jugoslavja. L-Awstralja rċivit 1 miljun emigrant kull 10 snin bejn l-1950 u l-1990. Illum, wieħed minn kull 4 mill-aktar mill-25 miljun persuna fl-Awstralja twildu barra l-pajjiż waqt li wieħed minn kull 5 għandu wieħed mill-ġenituri jew it-tnejn li huma li twildu f'pajjiż ieħor.
Immedjatament wara t-tieni gwerra dinjija fl-Awstralja ma kienx hemm aktar minn 4,000 Malti. Madankollu riżultat tal-ftehim tal-1948 l-istampa nbidlet ta' taħt fuq. Tant li bejn l-1949 u l-1970 kienu 70,000 il-persuni mwilda Malta li marru jgħixu fl-Awstralja. 6 minn kull 10 Maltin li emigraw tul dawn is-snin għażlu li bdew ħajja ġdida fl-Awstralja. Ċensiment tal-2021 fl-Awstralja rreġistra 200,000 persuna fl-Awstralja b'antenati Maltin u ftit aktar minn 35,000 li kienu mwilda Malta. Dan jirrappreżenta l-akbar grupp ta' Maltin fid-dinja li ma jgħixux f'Malta. Kif jirraddak il-favur ħireġ bil-Malti, ħafna ħbieb minn tiegħi issa dawn mill-port ħerġin. Qalbi nafsek ridet titqasam kif dew jitbedu minn din l-art. Alfred Baylis kien il-25,000 immigrant minn Malta wara t-tieni gwerra dinjija li mar lejn l-Awstralja. Imwieled fl-1931, Alfred ħadem bħala mekkanik mal-militar Ingliż. Fl-1957 iżżewweġ lil Aida Kallija u kellhom żewġ tibniet, Diana u Kristina. Fl-aħħar tal-1959, Alfred u Aida applikaw għal passaġġ assistit biex jemigraw lejn l-Awstralja. Il-ġenituri ta' Aida diġà kienu jgħixu f'Melbourne. Alfred iddikjara li kien lest li jitlaq lejn l-Awstralja minnu fih. Wara li għadda mill-eżamijiet mediċi, Alfred intażel bħala l-25,000 immigrant Malti ta' wara l-gwerra lejn l-Awstralja. Riżultat ta' dan il-familja Baylis ingħatat trattament speċjali. Fi frar tal-1960 ingħataw l-aħħar tislima f'Malta minn uffiċjali għolja tal-gvern u mill-Arċisqof. Fuq il-bastiment Flaminja, il-familja ngħatat kabina liha. Wara li waslu f'Melbourne fit-8 ta' Marzu 1960, Alfred u Aida marru Canberra. Hemmhekk kienu mistednin tal-unur fikla speċjali fil-Parlament. Il-Ministru tal-Immigrazzjoni Alexander Downer iddeskriva l-wasla ta' Alfred bħala okkażjoni kbira fir-relazzjonijiet bejn l-Awstralja u Malta u awgura lil familja Baylis prosperità għena u serħan tal-moħħ fl-Awstralja. Fit-tmiem l-ikla l-Ministru qal lil-Alfred biex jikkuntattjah jekk qatt ikollu bżonn xi ħaġa. Wara li marret lura Melbourne, il-familja Baylis marret toqgħod mal-ġenituri ta' Aida. Madankollu Aida mietet f'Ottubru tal-1960 u missiera ddeċieda li jirritorna Malta. Alfred u Aida kellhom bżonn dar ġdida. Inizjalment il-familja kollha ma rettejx f'kamra waħda, imbagħad krew post akbar iżda dan malajr imbieħ. Iffaċċjati b'din id-diffikultà kbira, Alfred ikkuntattja lill-Ministru Downer biex ifittex l-għajnuna tiegħu. Downer kiteb lill-Kummissjoni tad-Djar. Minkejja l-intervent ministerjali l-Kummissjoni tad-Djar ma setgħetx tassisti minħabba l-ħafna applikazzjonijiet illi kellha qudiemha. Il-familja Baylis finalment sabet akkomodazzjoni fit-tramuntana ta' Melbourne. Eventwalment Alfred u Aida xtraw ħanut tal-merċa. Ix-xogħol kien jibes. Kienu jiftħu fis-6 ta' filgħodu u ħafna drabi ma jalqux qabel nofs il-lejl. Biex isostni l-familja illi kibret bit-twelid ta' Wayne, Alfred kompla jaħdem ukoll bħala mekkanik. Il-familja Baylis kienu jitkellmu tajjeb l-Ingliż, xi ħaġa li għenithom jintegraw. Madankollu tfal kienu jiġu bullied talli kienu wogs, kelma li fl-Awstralja kienet tintuża għal persuni mill-Mediterran. Fl-1972 Alfred u l-familja tiegħu saru ċittadini Awstraljani. Fil-waqt li l-Awstralja issa kienet saret id-dar tagħhom, baqgħu gburin b'Malta. Alfred,
miet fil-31 ta' Marzu 2008, 48 sena wara li wasal l-Awstralja. Għadna kem segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Tabela Baldacchino bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.